Il-kuntratti firmati fuq beħ ta' proprjetà f'Novembru reġgħu żdiedu kemm meta mqabbel ma' xahar qabel u anke ma' Novembru ta' sena ilu. Anke l-konvenji firmati żdiedu fil-11 xahar ta' din is-sena meta mqabbla ma' xahar qabel u ma' Novembru ta' sena ilu. Dan ħareġ minn statistika maħruġa mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO. F'Novembru li għadda ġew firmati 1324 kuntratt ta' proprjetà. Skont iċ-ċifri tal-NSO dan in-numru fisser żieda ta' 363 kuntratt iktar mill-istess xahar tas-sena l-oħra u 167 kuntratt iżjed minn Ottubru li għadda. L-NSO qal ukoll matul ix-xahar li għadda saru 1251 konvenju li fisser 208 konvenji iżjed minn Novembru ta' sena ilu. Meta mbagħad Novembru li għadda jitqabbel ma' xahar qabel, in-numru ta' konvenji tela b'160. Il-valur tal-proprjetà mibjuwa f'Novembru li għadda laħħaq il-293 miljun u 300,000 euro. Dan il-valur kien kważi 64% iżjed minn sena ilu. Ftit iktar minn 93% tal-proprjetà mibjuwa kienet tinvolvi nies individwali bħal koppji li xtraw l-ewwel dar tagħhom. 259 miljun u 300,000 euro kien il-valur tal-proprjetà mibjuwa lil persuni individwali li fisser li aktar minn 88% tal-valur tal-proprjetà mibjuwa f'Novembru kienet għal persuni individwali. L-akbar ammont ta' proprjetà mibjuwa kienet fir-reġjun ta' Għawdex u fir-reġjun li ġbor fih lokaltajiet ta' Ħażabbar, iż-Żejtun u Marsa Xlokk fost oħrajn. Meta niġu għall-konvenji, Għawdex ukoll kien l-iktar reġjun li fih kien hemm ftehim fuq proprjetà, apparti r-reġjun li ġbor fih il-Mellieħa u San Pawl il-Baħar.